L-importanti huwa li ngħin għax dik hija t-tifsira vera tal-umanità. Hekk iddikjara waqt NetLife Zajdan Taleb, is-Sirjan li l-ġimgħa salva anzjan ta' 81 sena minn nirien. Moħi l-ewwel ħaġa li ngħin dar raġel. Wara dan il-ġest nobli numru ta' nies fuq il-medji soċjali bdew ifaħru dan l-emil ta' Zajdan, b'uħud ukoll jappellaw li għandu jingħata ċieħ Repubblika wara li nexxielu jsalva ħajja. Il-ġimgħa li għadda nirien ħakmu residenza fi triq Mons de Piro fil-Ħamrun b'żewġ anzjani jispiċċaw jinqabdu fin-nirien u eventwalment ikollhom jittieħdu lejn l-isptar għall-kura. Iżda l-anzjani ġew salvati mhux biss grazzi għal membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, iżda wkoll minn Zajdan li inserta fl-istess triq u xħin rajt ħaħen daħal fir-residenza biex jgħin. U rajt id-duħan għad joħroġ. Ejja, meta wasalt jiena naħdem bil-construction u kelli s-sellum fuq il-van. Mill-ewwel meta rajt id-duħan għad joħroġ, rmaħt is-sellum biex nitla' fuq il-gallerija biex nara x'għad jiġri. U għadu li hemm żewġ anzjani, raġel u l-mara tiegħu. Mbagħad rmaħna s-sellum u tlana l-fuq. Tallana r-raġel mill-gallerija. U provejna biex innażlu bis-sellum, għadli ma jistax jinżel għax kellu l-fobja. Waqt NetLife huwa esprima x-xewqa tiegħu li jgħin, iżda sab diffikultà minħabba li d-duħan qawwi għamel id-daħla mhux aċċessibbli. Il-mara tiegħu asfel u nżilna ksarna l-bieb ta' barra u dħalna tallana l-mara tiegħu mbagħad tlana l-fuq. U provejna nnażlu minn ġewwa d-djar minn fuq il-taraġ. U kan duħan ħafna għad ma nistax noħroġ minħabba l-duħan. Ejja mbagħad tellaqna l-barra fuq il-gallerija u stennejna biex ġet l-ambulanza. Meta ġet l-ambulanza għatul maskla biex jista' jinżel. Huwa saħaq li meta ra dik ix-xena moħħu mill-ewwel mar fuq kif seta' jgħin. Moħħi l-ewwel ħaġa li ngħin dar raġel. U għatenna li jekk se jara li xi ħadd fil-bżonn se jgħin għax għalih dik hija t-tifsira vera tal-umanità. Li jekk nara bni Adam bil għandu bżonnu mill-ewwel ngħinu. Għax hekk trabbejna u hekk tgħallemna illi ngħin kulħadd bil għandu bżonnu. Anke ma jimportax jekk kan Malti jew Sirjan jew li l-ewwel li bni Adam. Zajdan qal li l-poplu Malti huwa poplu b'qalbu tajba u meta jkun hawn iħossu li qisu qiegħed f'pajjiżu. Ma raqgħetx fid-dunja bħal il-pubbliku Maltin, vera nitkellem is-serjetà illi jipprova jgħinuna u jipprovu jifrulna kollox tajjeb.